Bernard Gregg stqarr li kull solt li pajjiżna ġab mill-Unjoni Ewropea huwa bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Din id-dikjarazzjoni għamela waqt intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista ironikament ftit tax-xhur wara li pajjiżna taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela beda jgawdi mill-akbar allokazzjoni ta' fondi Ewropej fl-istorja tiegħu imsieħeb fl-Unjoni Ewropea. Iżda l-Bernard Gregg dan kollu sar bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Kull solt li jġib f'Malta kemm gvern nazzjonalista kif ukoll gvern laburista mill-Unjoni Ewropea, kemm jekk kun għotja, kemm jekk kun self, ikun ġi bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Gregg sostna dan ukoll jiem wara li fil-Parlament attakka l-pjan ta' rkupru mill-pandemija ta' 320 miljun euro ġejjin minn fondi Ewropej. Huwa sejjaħ il-pjan b'inizjattivi ambizzjużi favur l-ambjent u li joħolqu x-xogħol partikolarment fis-settur diġitali bħala froġa. Intant il-kummenti partiġjani ta' Bernard Gregg ma waqfux hawn. Fl-istess intervista stqarr hekk. Partit Nazzjonalista dejjem ġab isem pajjiżna l-qudiem, konna lejra tal-Ewropa. Dan qalu anke jekk pajjiżna iddaħħal fi proċeduri ta' deficit eċċessiv fi żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista u fil-bidu tal-aħħar sena ta' Gvern ta' Gonzi PN il-qatt kien jaqbes is-6700 ruħ, iktar minn 3 darbit aktar minn dak li hu llum waqt pandemija. Bernard Gregg nesa wkoll għal kollox l-attakki kontinwi minn deputati tal-Partit Nazzjonalista u l-Europarlamentari li ġmielhom jitkellmu kontra pajjiżna fil-fora Ewropej, hekk kif spiċċa jistqar li l-Partit Nazzjonalista dejjem ġab isem pajjiżna il-qudiem.